Tħabbret il-5 edizzjoni tal-Malta International Food Festival se tkun qed tittella ġewwa l-Pjazza tax-Xewkija. Din se ssir bejn il-ġimgħa 4 ta' Awwissu u s-Sibt 5 ta' Awwissu. Dan huwa street festival tal-ikel li se jkonsisti f'żewġ iljiet ta' ċelebrazzjoni kulinarja minn madwar id-dinja fejn wieħed jista' jesperjenza t-tjubija tal-ikel Asjatiku, il-kwalità tal-ikel Mediterranju, l-aqwa platti Ewropej u l-awtentiċità tal-ikel Awċi. F'dan il-festival se jkun hemm ukoll stands tal-birra ta' nbejjed speċjali u għażla kbira ta' ħelu ġelat. Fl-isfond ta' dan kollu ħdejn il-Knisja Parrokjali tax-Xewkija se jkun hemm mużiċisti li jkomplu jagħtu ħajja lil din l-attività. Il-Ministru għall-Għawdex Kien Kamilleri qal dan l-avveniment tas-sajf stabbilixxa ruħu sew fil-kalendarju kulturali Awċi huwa wieħed mill-aktar popolari li jittella fil-Gżira Awċija, tant li jattira ħafna Awċin, Maltin u turisti. Huwa ħeġġeġ lil kulħadd biex din is-sena wkoll jingħaqdu flimkien ġewwa Xewkija f'dan il-festival f'Għawdex fejn wieħed isib ikel varjat mid-dinja kollha. Festival fejn ser ikun hemm diversi opportunanzi ta' diversi stalls, diversi ikel minn madwar id-dinja għal daqstant dan huwa dinjanzi attività oħra fiċ-ċentru tal-irħula tagħna fl-aqel tas-sajf bħala parti wkoll mill-programm li nedejna ftit tal-ġimgħat ilu tul is-sajf kollu. Għal daqstant aħna qegħdin nħarsu l qudiem sabiex dawk kollha li jkunu qegħdin iżuru l-Gżira Awċija ikollhom attività oħra, event oħra fejn wieħed jista' igawdi b'mod aktar lill-Għawdex tagħna.